Ħadd ma jista' jifhem għalfejn il-Labor ivvota kontra l-mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista b'Roberta Bela qed ikompli jaħrab mir-responsabbiltà politika. Iżda l-Partit Nazzjonalista kommess li jkompli jaħdem sakemm daw kollha involuti jerfgħu responsabbiltà. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg kif qatta jum sħiħ qalb il-Mostin bilan li l-Partit Nazzjonalista jkompli jaħdem fl-interess nazzjonali u għal ġid ta' residenti fil-lokalitajiet varji. Bernard Gregg żar fost l-oħrajn id-dar tal-anzjani fil-Mosta fejn tkellem ma' bosta persuni b'numru minnhom jesprimu d-dispjaċir għal fatt li l-ħamis fil-għaxija il-membri parlamentari tal-Labor ivvutaw kollha kontra l-mozzjoni ta' sfiduċja li ressa il-Partit Nazzjonalista dan sabiex fil-każ traġiku ta' Jean Paul Sofia tinġar responsabbiltà politika. L-lum kelli opportunità li mhux biss iltqajt man nies fin-negozju, negozji kbar, negozji żgħar, manka mort djar tal-anzjani, ħwienet kif ukoll ġewwa id-djar tan-nies fuq fhom kulħadd mhux biss dak li esperjenzajna anke l-bira fil-Parlament, propju anki l-vot ta' sfiduċja fi 3 ministri ħadd ma jista' jifhem kif jista' jiddefendi operat ta' gvern illi sfortunatament minħabba nuqqasijiet kbar kif il-fatt sabet l-inkjesta sfortunatament kif diġà qed kellna wkoll il-mewt ta' Jean Paul Sofia. Apparti minn hekk Bernard Gregg qal li n-nies kellmu miegħu dwar l-iskema tal-prezzijiet fejn qalu li xorta għadhom qed jaraw il-prezzijiet jolew dan fil-waqt li sit ta' negozju spjega d-diffikultajiet li qed jaffaċċja bl-ispejjeż qed ikomplu jiżdiedu tant li qed ikollu joħroġ il-flus minn butu. Matul din iż-żjara Bernard Gregg preżenta l-pjanijiet li għandu għall-lokalità tal-Mosta fil-waqt li saħaq fuq l-importanza tal-konsultazzjoni bil-lan li titħaddem politika għan-nies. Tkellim mal-Mostin dwar il-pjanijiet li għandna għal-Mosta dwar il-mod kif nistgħu nkomplu mhux biss nagħmlu politika nazzjonali ma wkoll politika lokali li teffettwa n-nies fil-lokalità tagħhom, ir-residenzi tagħhom fil-inħaw, fil-pjazzett ma wkoll fit-toroq fejn huma jgħixu. Il-Mosta għalina hija priorità, hija kunsill lokali importanti, nemnu li nistgħu nagħmlu aħjar, żgur b'aktar konsultazzjoni man-nies, għalina n-nies huwa importanti li nibqgħu nisimgħuhom u natwaw anki x-xewqat tagħhom. Fil-Mosta Bernard Gregg żar diversi stabbilimenti kummerċjali fejn tkellem mal-impjegati fil-waqt li żar diversi ħwienet fil-qalba ta' din il-lokalità illi fl-aħħar snin affaċċjat taqlib kbir kaġun tan-nuqqas ta' pjanar min-naħa tal-Kunsill immexxi minn maġġoranza Laburista.